Radio 101 jipprezenta Rajt right, Malta Timbidel ta' Herbert Ganado. Jaqra Manuel Kauki. il kamp ta' Santa ta Kelna Assis Addis. Il-kapillan ta' kien Dummikil Kallus ta' Soċjetà ta' San Paul. Mil-bidunet intafaw bruhu bġismu biex jamlinna il-ġit li jista lilna u l-familji Kien ikunem u kol fi knisja u fis sakristija għat li mux assis iħor dun wistin tal-istess soċjetà li kienu kol bnidem mill lahjar ċajtiru u tħu li ma kullħat suppost li ma konnix nistaw inkelmoħ. Dun mi kallus għall ewwel li l-ċerti nis ma tanċ laqatom. Aħna konna imħaltin sawa. Kanna maħna minn kollox. Kanna nis li jajdu l -um tal-knisja kellna minn eħx il-ħajja kellna skruplużi, kellna nis laxki u kellna nis li fi knisja ma kienu jarsu. Kellna nis ħaddima xuħud minnum nis ta' sena u tal laffari taħħum, kellna ignoranti kbar, kellna nis umli u nis prozuntuzi, skrivani u nis tal-professjoni. Insomma, kienet vetrina imħalta. Dul Mikil, fl-ewwel ġranet kien beda idur ċalel id waħda waħda u malli jidħol iberikom isaqsihom kif inhuma u jamel bħal prit kazajra jew aħjar jispjegalhom ħsib reliġjuż. Xħud kienu jieħdu gostbie, Oħrajn kienu jiddej u b'dan il-fervorin ta' kuljum. U xohut kien beda jitlalom. Meta għaddew 15, li għarrejt għandu, dun mikil staqsini xkien jidrli fuq kif kien iħatim ximana u talabni inkel ċar. Għatlu il-fema tijaj ċaru tont u spiegajtlu il-pozizjoni. Kiku meta titħol fit ċellel, ma fejn kull jum tajt xeċajta ċajta, un bat iż-żella kelma l-ġit ikun ħafna ħjar daw imbat li tinduna li jridu dak li qed tagħmel illum kompli magħhom l-istess. L-għada fil miskin xtara sigaretti u xi borza toffis, Min jaf kem arbel u xabbel moħħu biex isib xi ċajta u beda dieħel fiċ i faqqad daħ i qassam it u joffri s-sigaretti u kifatlu iżellaq xieħsib religjus. Dr. Sanders Stillon sabni u għalli dak dummikil xtaħ f'daqqa. Mux jadu għos moħħux fil kien jisu funeral u issa jisar jisu Ma Maħtlux xkonna t-kellimna dummikil u jien imma maħflaħċ nżom bid-daħ. Min asir u fi żmien qasir sar popolari u ġibet il-kamp miegħu. Ma' xuħud, speċjalment ma' wieħed ġuvni, għamel ħiltu kollha u s-sagrifiċi kollha biex eqedu fuq it-triq it-tajba. Santagata mal-vantaġġi l-oħra kellha wkoll ix-shelters. ix shelters tagħna ħlief xi tibdil żgħir sibnieħ lest għaliex kienu l-istess katakombi il-katakombi ta' Santagada kienu fl-imkien ma' dawk ta' San Pawl mill-lisbaħ katakombi nsara li għanna f'pajjiżna. F'pajjiżna għanna ħafna katakombi, x'ħud kienu ta' familji privati, oħrajn kienu pubbliċi. Meta kont fal, kod nismahom jajdu li l ewwel insara Maltin kienu jistaħbew fil-katakombi fi żmien il-persekuzzjoni. Dana mhux veru. l ewwelnet il-katakombi kienu ċimiteri li fihom kienu jsiru ċeremonji sagri bħal arbin, madwar il-mejda li fuq għall-insara biċburi kienu jiklu flimkien la gape fraterna. Nafu li l-ewwel insara fil-funerali kienu jatu pranzu l-fqar. Fil-vestibolo tal-katakombi ta' Sant'Akada għatem ġebla tonda li tidher li kienet mejda li fuqa kidikunem dan il-pranzu. Imbat, f'pajjiżna skont l-istudji li saru, fostom dak reċenti tal-ġesuita ferrua, il-katakombi tħaffru fil-raba seklu, meta wara l-edit ta' l-imperatur Konstantinu li kien ta' s-sena 313 wara Kristu kienu dġa spiċċaw il-persekuzzjonijiet. Nistħajjal li l-ewwel persegwitati fil-katakombi konna aħna. Il-katakombi ta' Santa Kata kienu ta' pjan wieħed passaġġi dojo li fihom kienu jitħaffru ġolħitan l-oqbra orizzontali. Obra oħra kien ikollhom bħal teqa' ġolħajt fuqhom l-akbar katakombi ta' Malta u dawk ta' San Paul ftit pass il-bot minn ta' Sant'Agata. Ħaġa tal ħġeb dan id-daqxejn ta' pajjiż kull epoka tal-istorja i rappresentata, min Ardalam sal-aħħar gwerra mondjali. Ftit huma l-pajjiżi neħi italja minn Ruma l-isfel u l-Afrika ta' fuq li għandhom il-katakombi. Aħna barra dawk tar-rabat għanna b'kollox 16 il-katakombi fil-kutja, raħal ġdid, għal tarxin, fil-żajtun, fħalluqa, fħal-safi, fil-salina, fil-gżira, fil-melliħa u saf tal-ġizwiti f'Bormla. Fawdex u koll għanna l-katakombi. Dana juri kif jikkonkludi tajjeb Monsignor Arturo Bonnici, l-istoria ta' knisja tijaw, illi sam l-ewel zminijiet l-insara f'pajizna kienu numerużi sewwa, meta tqisu kol din il-popolazzjoni kienet zaħira. Fil-katakombi tagħna ta' Santa Kata fejn konna ninżlu kuljum matul l, -l raids hemm ukoll xi affreski li aktarx huma tas-sekli 5 u 7. Ċensu Bonello kien spjegalna kif kien jafu l-istorja u l-ikonografija tal-katakombi ta' Malta. Em min jajt illi fil katakombi ta' San Paul tar Rabat em il-pittura ta' martri maltija li kien jisima itiksjon. Fil katakombi ta' santakata ta' konna nisimaw il-bombi jaqaw fil-bot u kultant salart kienet bħal titrijat. U ma sodi bizzejet kienu jistaqsu xuhut minna meta kien ikonem xie raid viċin jew tħalna f'ċimiterju biex nindifnu fih. Ftakar fis-Salvatur kont ngħid lil dawn l-Gambmi li kienu ma kienu kontenti Għaliex biex nkun kollox xuħut minna kienu dejjem ikorru, jilmentaw u jiprotestaw. Fostom kienemmu u koll dawk li kienu esiġenti zzejet u li kienu jitpassu. F'daqstant autoritajt tal-kamp kellom raġun li kultant kien jitlalom. Kenem fostna min kien dejjem imbezza li ġejja l-invazjoni. U kull meta kien ikunem xi rejd ftit qawwi kien jaħseb li kienet waslet. Jekk għandha ssir invażjoni, għalli darba il-kommendatur stilon waqt li konna għedin fil axija nipassiġaw fuq il-bejt ta' ġewna mill bini ta' Sant'Agata li kien iservina ta' terrazzin, jekk għanda issir invazjoni sir f'settembru f'tiġrani toħra. Għala f'settembru, staqsejtu. Perke settembre, għalli bittaljan, E l-meze dell-vittoria di Casa Savoja. Kenot nitħak Fuċċu. Tiskanta kif b'nidem bħal dak ċertu level o li ta' kultura, kien jista jemmen li l-gwerra moderna kienet tista sir b'dawn il-ħmerijiet ta' dati romantici. tat l-Italja, li b'dit il gwerra jew t l wara ta'mel invażjoni ta' Malta. Kien jaqbli la ta' mela? Din kwistjoni li mhux biss fi imma imma ukoll illum hemm bosta opinjonijiet fuqha. Sew fost Italjani kemm fost in-nies militari ta' pajjiżi oħra. L-ewwel nett, sabiex wieħed jista' biex jagħti risposta li kolla dejjem il-karattru ta' opinjoni għax ċertezza fi kustjonijiet simili kienu il ma teżistix, wieħed irid jara x'kienu l-pjani strateġiċi tal-Italja fl-aħħar gwerra. Mussolini meta ddeċida li jidħol fil-gwerra ħaseb illi l-gwerra kienet waslet biex tispiċċa b'vittorja tedeska. Ma kienx jaqbillu għalek jaħli forzi kbar fuq Malta, perikola parti kbira tal-flotta tijaw kontra iż-żewġ flotot Ingliża u Franċisa li kienu bewiħet u wieħor f'każ ta' battalja navali tal-istess kalibru. Mussolini rit jidħol fil-gwerra minnu fieħ mal-lira lil franza mirbuħa. La storja ċi ha per la gola li tfisser l-istorja abditna minn Griżmejna għal fid diskors tijaw, għax beza li jekk ma jidħolx malajr, ma jilħax fetta kbira mit torta franċiza. Rit bil-fors jitħol fil-5 ta' ġunju. Baqa jistedda sal 10 ta' ġunju tant kem talbu Hitler. Malta kienet għadma ibsa. U l-Italja ma kienieċ l estidruħa biex timfadi Malta anqas landing barges meħtijġa ma kella. Kont bdejt insir naftajjeb l-internati kolla. Fil-axija kot inħob issa nidħol fċella u issa foħra. Speċjalment fċerti ċellel li kienu jkunu bħal kazini zar bil-klikka taħħom. Skoprejt fċella minnom ġuvni zaħir impiegat fil dokjart intelligentissimu li kien jaf il-politika internazzjonali fuq il-ponot ta' subajħ. Kien Carmelo Xwireb mill-imqabba. Illum jgħat e l-Amerika -il u milux ġi Malta u ġi jarani id-dar. Tipi ħor simpatiku kien Carmelo Buzuttil ta' fuq 50 sena. Il-prim koronetta tal-Lavallet kien raġel sew u religjus u kien iħobb jirrakonta. Ir-rakonti tiegħu kienu ma jispiċċaw għat. U kien jgħidhom tant lajma u kien jiddeskrivi tant bideħ li kienu jdumu sejrin għal xi ġimgħa seha jew tnejn kull filgħaxija bħal ċerti films super kolossi ta' zmin tal-internazzjonali. Kien emigra fl-Arġentina fejn kien jidderiġi xibanda. Kellu rakkont fuq via Tukuman. Buenos Aires kien jibda jirrakkonta emtri twila twila ma dispeċa għat donna bla tarf. Ta' talek nifsek u minn ponta taħħa ma tarax il-ponta l oħra Din triq kien jisima via Tukuman kien it twila twila li biex timxija kollha kontri tiktar minn satajn. Dana kollu biex jajdu kien jihu għalmenu ħames minuti u kien itaw it għal edeħet biex jurik din it twila u dritta kem kienet twila u dritta. F'din it-trije twila u dejjem dritta fil-ponta taħħa kienem knisja kbira. Jorik bideħ, għaxu kien mastro daċa fit-tarsna, kif kienet il-knisja. mal l-arkata flajru biex jurik il-bib, it jidu l-fuq biex jurik li hemm kampnar u biċċa biċċa bil-mossi ta' deħ tara il-knisja ta' vija tu Bix Biex inqassar u kien għaddej minn fejn din il-knisja u lemma zewċ arajjes herġin mill bib Kienu waqfu ar ritrat ħareċ jġri ġuvni prevolver fidu sparalom u għatilom it -tnejn. Kien leks namrat tal-arusa li daħ ed-bih u bidlitum. Wara x-xar ġitni l idea infernali li namel ċajta. Mort ħabbat fitċella ta' karbdu li fetaħli farfarli s siġu bil-maktur u ridni noqod bil-eda u podġa fuq s-sodda uħloqt praspura. Atlu, karm kemen hostnin kwit, Dr. Sanders stillon miskin għandu u nevrastenija kbira. Il-tabib vittore hoħ talabnin naljenaħ. Għamilt l stajt, dejjem uċċu l-fuq fil-sodda jistenna minn momenta għalliħor li tispicċa l-gwerra. Miskin għalli karmnu. Senjur bħal dak fiex ġibuħ. Min jaf kiku kan li għandek tan trakonti zbieħ bħal dik ta' tri twila twila xisema. Vija tukuman dik mux tri twila imma ma tisbitċaqat. Iva. Kiku int tmur id fil-axija u t-rakontalu. Emma, sanajlek minissa, jekk Jibatek issaq il-ħas tal-Marsa ma tixtieħu għalih, ibqa' ir rakkonta għax jajdlek xajdlek kollu jkun ġejm il-marta. U hemmhekk jibdew il-merti tiegħek għad-dinja l-oħra. Namel l nista u tieħu xsib nieħu paċinsja bih. Ma setax ġara li, li dak li ġara lu, miskin tantu bniedem tar rispet Issa Sander Stellon dill istorja ta' vija tu kien diġa semaħħa darbtejn u t-tini darba għal li kien ser ħażin ħazin jisma u jara l-karmnu jiddeskrivi bideħ dik tri twila u dritta. Għalġi s-saba ta' da' kienar stess, karmnu busuttil ħabbat fuq il-bib ta' ċella ta' Stellon. hemm passoltu il-klikka kolla. Il-kommentatur, Cenzu Bonello, Berto Gauci, il parit La Ferla, Carlo Formosa, Cini u jiena. U xħod minna bil-eda fuq is sodot u l-oħrajn fuq is sġijiet Sander Stellon kien libes bes fuq fis sodda bis sigarru fħalqu. Ara karmnu, xġabek la? O, ġejtna ftit, sur avukat, jekka la jrid l-wat naħorġu minnaw. Għallina karm, tlajt li qalbi għad joħorġuna minn hawn, jew għat-ċimiterju, jew għal-Frankuni. Uħallik minn dan, għallu karmlu. Għamil bħali, u taħseb fl Eh, iktarar, rispondi Sander Stellon. Nessun maġġor dolore, għal il-kommendatur li malajr iċċi tal-dante. rekordarsi del tempo felice nella miseria. Ara jien, kompla karmlu. Jien niftakar meta konf Buenos Aires. Emmek, em twila twila u dritta dritta, twila, twila dritta. Ma nafxu xiktar dritta mill-twila, jew iktar twila mill-dritta ma tispiċċa at ta', ta nifsek tanti twila u tanti dritta. Ara karm, sinkel ċar, interrompi Xander U għotmana kem ġit, imma jiktar terġa' taqba dik il misħuta ta' storja, najdlek minissa li marriċ nismaxa. Imma karmnu, li kien fem tajjeb li ma kellux jati tal-marit, raġa beda. Bede herġin il-qoddim u jtawlu biex ipinġilu it triq Iva, kon etnajt li jem tri twila u twila u dritta dritta jekk ma tiskoċ sa nitfalek xaħġa l-rasek. Ara dan xi l-ras fiħ. Karbnu buzutil kien iħat jajt bejnu bejn ruħu li kien beda jakkwista il-merti sema li konna tkellimna fuqom u kompla. Ma nafx din it-triq kien ktar twila mill dritta jew iktar dritta mill-li. Iċer le murdoq dik il-koronetta ta' għajni. Għonek karbnu intelef koronetta ta' għajna ma ta' idlix. Kiena ejt taħt vessella u ejt fil-pjazza ta' fejn fil via tukoman u man l-ħat jajtli. Jiena u formoza badniħ malajr uħreċniħ il-barra. Kien ser jammel Skużani, sur avokat naf li t-lift il-merti kolla imma weġġa li qalbi li ma ta' mistli l-koronetta. Illum għamilt l-izbal li fettilli nihu zewċ u għawnek kif dejjem ngħidilkom ċertu wikkel li saħħilna demna ma' nix Sander Stellon ġratlu avventura oħra. Sander kien fiċċella ta' fejni maċini u formosa. Is-sodda tiegħu kienet fejn it-tieqa. Fiċċella tiegħi is-sodda ta' fejn it kien ħada ċilja la korte. Issa Sander fis-sajf kien jorqod taħt il-frix bilġlek bis biss tal-piġama bil-lejl kellu bżon imur jagħmel ftit tal-ilma li bes ġobba di kamera u ħareġ miċċella. Kien dlam ċappa minħabba l-blackout. Xkienċi l-ura daħal bizbal ċella taħna. Neza il-ġobba u mar jidħol fis sodda Jina bil-ħoss stem baħt. Xim jidħol taħt il-frix sab il-baffi taġanni jarċuħ. Intebaħ ċara, għabat il-ġobba u ħareġ iġri. Ġan li għam u jgħat li kif kien bin-nas. Sur avokat, sur avokat, daħlilna għattus. Ux għattus, għatlu jien moxi bid-daħ. Etna idlek daħlilna bitċa ta' għattus għabjat, daqsix, għabes fuqi u ġini ma' Kot għadni f'gajt bid-daħ. Għajb li Xinkota din itħa daqqet is-serena. Kellna ninżlu il kol għax kienu iġeluna bil-qattu sabja bis mana sigarru fħalqu. U għonek, zis-semmeja jkonna niqfu mir-rakkontana l-lum. Ifakarkom fakarkom li għetisemaw, rajt right Malta timbidel ta' Herbert Ganado. Radio 101 għadu kif waslilkom dan il-program bil-permes ġentili tal-familja Ganado. Publikazzjoni, Klab Kotba Maltin. Recording Engineer, John Bruno. Ari, Manuel Kauki.